Bil-kriżi ta' instabilità fil-gvern immexxi minn Lorenz Gonzi tkompli tiddomina u bil-Parlament li se jkun għamel 21 ġimgħa wieqaf sa mill-budget ippreżentat is-sena l-oħra, il-whip tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista David Agius waqt Breakfast News fisser din is-sitwazzjoni bħala normali u naturali. Kien hemm bżonn dan id-dew minn kollu biex jerġa' jiftaħ il-Parlament. Li saqsi? Saqsi itnejlilkom. Ħaġa naturali, normali, s-sena għaddit għamilna l-istess ħaġa. Il-whip tal-Grupp Parlamentari Laburista Joe Mizzi qal li fil-Parlament qed jidhru s-sintomi ta' gvern li jrid jibqa' mwaħħal mas-siġġu tal-poter. Jidher ċar illi minkejja li jkunu ftehimna fil-Kumitat tax-xogħol li ma liġijiet se ngħaddu u meta se ngħadduhom, ħafna drabi mhux qed tinżamm dik. Għax il-gvern qed jara b'mod konvenjent kif jaqbillu biex jibqa' mkaħħal mal-poter. Għax kieku meta tiġi f'din is-sitwazzjoni, jekk inti tara l-instabilità li ġib fil-pajjiż u fil-Parlament tara l-interess ta' pajjiżek, ma tistax tibqa' miexi b'din is-sitwazzjoni. Fl-aħħar jiem il-Ministru Tonio Fenech qal li minħabba l-kriżi li qed jiffaċċja, il-Partit Nazzjonalista ma jistax imur b'serenità quddiem il-poplu, filwaqt li l-Ministru Mario De Marco qal li mill-Partit Nazzjonalista ħireġ wisq demm. David Agius iżda jwieġeb illi jinsab konvent li minn din il-kriżi il-Partit Nazzjonalista se joħroġ rebbieħ. Forsi nidru li għandna diffikultajiet imma jiena konvint li minnhom ħanerġgħu noħorġu aktar rebbieħin. Min mhux lejali lejn it-tmexxija ta' Lorenz Gonzi jaf x'għandu jagħmel, iddikjara David Agius. Jekk inti ma taqbilx u m'intix lejali lejn dak it-tmexxija, ħaġa faċli għandek x'tagħmel, ħaġa sempliċi. Jekk inti għandek grupp u mhux qed taqbel ma dak il-grupp, inti jew ħatimxi skont il-maġġoranza, kif qal ġew issa stess. Jew inkella inti taraf toroq oħrajn. Fl-istess ħin David Agius ma ċaħadx li hemm deputati nazzjonalisti li qed jagħtu l-parir lill-Prim Ministru biex jissejjaħ elezzjoni ġenerali. Konferma li hemm membri fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista li huma tal-fehma li għandhom marru għall-elezzjoni ġenerali? Kulħadd għandu l-opinjoni tiegħu,